Malta rreġistrat progress kbir fil-ġenerazzjoni tal-enerġija mill-pannelli fotovoltaiċi u dan qed iwassal sabiex pajjiżna jilħaq il-miri obbligatorji imposti mill-Unjoni Ewropea sas-sena 2020. 10% tal-enerġija konsmata tiġi minn sorsi li jiġġeddu bħax-xemx. Dan sostnih l-Awditur Ġenerali fl-aħħar rapport tiegħu li analizza l-qasam tal-enerġija fejn irrikonoxxa l-progress li sar f'Malta dwar dak kollu li għandu x'jaqsam mal-ġenerazzjoni tal-enerġija rinnovabbli permezz tal-pannelli fotovoltaiċi. Ir-rapport jgħid li sas-sena li għaddiet, il-Gvern investa madwar 84 miljun euro permezz tal-iskemi tal-feed-in tariff, kif ukoll 60 miljun euro oħra fil-biċċa kbira tagħhom fondi Ewropej sabiex iservu ta' għajnuna fuq l-investiment kapitali mill-parteċipanti ta' din l-iskema. L-Awditur Ġenerali nnota kif dawn l-iskemi issodisfaw it-tliet kriterji ta' effettività mwaqfin minnu stess, fosthom it-titjib fil-parteċipazzjoni fl-iskema tal-feed-in tariff, opportunità f'waqt ta' investiment tal-abbonanti tal-iskema. Dan hekk kif il-parteċipanti rkupraw l-investiment inizjali f'perjodu ta' 5 u 9 snin li huwa anqas minn nofs iż-żmien stipulati li jiffunzjonaw dawn il-pannelli. L-Awditur innota wkoll il-benefiċċji ambjentali u dawk ekonomiċi. Semma kif il-pannelli fotovoltaiċi naqsu l-emissjonijiet assoċjati mal-ġenerazzjoni tal-enerġija minn sorsi alternattivi. U fl-istess waqt il-vantaġġi ekonomiċi miksuba minn dawn il-pannelli qed jaffettwaw b'mod pożittiv kemm l-iżvilupp tal-industrija lokali kif ukoll qed joħolqu aktar opportunitajiet ta' impjiegi fil-qasam ambjentali.